Żminijiet biżla għad-dilettanti ta' waħda mill-iktar tradizzjonijiet popolari fil-miliet, il-presepju. Joseph Kassar huwa artist li ilu mindu kien għadu tifel żgħir jesperimenta u jagħmel il-presepju fid-dar tiegħu. One News żar id-dar ta' Kassar f'Santa Venera fejn sostna magħna li x-xogħol fuqu jibdih xhur qabel il-festa tal-miliet. Kassar spjegalna li mħabba lejn il-presepju bdiet snin ilu meta kien għadu ċkejken. Meta kont żgħir kont nara daw l-affarijiet hekk xogħol tal-idejn u hekk kienu jogħġbuni. Kassar żied jgħid li hu jbiddel il-presepju ta' kull sena u dejjem jipprova jżid xi ħaġa ġdida, partikolarment xi ħaġa li għandha x'taqsam ma' tradizzjonijiet u karatteristiċi Maltin fosthom il-girna. Il-presepju fih ukoll effetti ta' dawlu tal-ilma u fost ix-xeni rappreżentanti insibu fil-grotta lil Giuseppi u Marija u lil Bambin Ġesu. Mbagħad inti l-moħħ tara taħseb u affarijiet mhuma xejn huma jkunu ħafna. L-artist temm jgħid li x-xewqa tiegħu ili jkollu aktar ħin biex iqatta u jaħdem il-presepji għax għalih dawn huma mumenti li jidħol f'dinja oħra ta' serħan. Saħaq li aħna l-Maltin m'għandniex nitilfu s-sens ta' x'inhu l-veru miliet u appella biex l-artist li jagħmlu bħalu u jinkludu elementi Maltin fil-presepju tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.